Il-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil il-ħadd fil-għaxija reġgħet kienet fil-qofol ta' fġieli ieħor mal-istess nies li ftit tal-jimilu talbu għar-riżenja tal-kap nazzjonalista Adrian Delija. Dan ġara wara li l-ġurnal Times of Malta żvela li Delija jinsab investigat dwar ħasil ta' flus li ġejjin minn briedel tal-prostituzzjoni f'Soho Londra. Fost id-deputati preżenti ma' folla ta' ftit ta' xieren kien hemm id-deputat Jason Azzopardi. Meta mistoqsija qabilx ma' Occupy Justice li qed jitolbu għat-tkeċċija ta' Delija mit-tmun tal-partit, viżibilment skomdu għamel minn kollox sabiex jaħrab mill-mistoqsijiet ta' One News. Wara li ma kellux aktar fejn jaħrab, kellu jkun l-avukat Andrew Borg Cardona li daħal bejn il-kamera u Azzopardi biex jipprova jostakola l-ħidma tal-ġurnalisti. Dr. Azzopardi, għandu Dr. Adrian Delija għandu reżenja? Dr. Azzopardi, taqbel Dr. Delija għandu reżenja? Taqbel Dr. Azzopardi. Id-deputati Claudio Grech, Beppe Fenekadami u Karola Kulina li wkoll kienu parti mill-folla u ċabċbu għad-diskorsi kollha ukoll ma weġbux il-mistoqsija tal-ġurnalisti u bħala Azzopardi ħassewhom skomdi u użaw ir-retorika sabiex jaħarbu mill-mistoqsijiet. Taqbel ma' dedikazzjoni jew li Delija għandu reżenja? Taqbel għandu reżenja? Kun imbirek, kalmet il-kollega tiegħek l-ħaddar. Preżenti wkoll kien hemm id-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg li naqdet mal-ġemma li sejħet ar-riżenja tal-kap tagħha mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Għal dan il-fġieli attenda wkoll l-eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li fit-tmiem iċ-ċerimonja ħareġ mill-ġemp tal-pjazza sabiex jevita kull kuntatt mal-ġurnalisti. Intant, waqt id-diskorsi dwar il-libertà tal-espressjoni u protezzjoni lil ġurnalisti, spikka kumment ta' Andrew Borg Cardona fejn qajjar lil ġurnalisti fqar. Taqbel għandu reżenja ma taqbilx? Jasra. Kemm intkom fqar? L-Occupy Justice ma kinux l-uniku nies li talbu għar-riżenja tal-kap Adrian Delija. L-editorjal ta' The Times sejjaħ ukoll għat-tneħħija mit-tmun tal-kap nazzjonalista Adrian Delija wara li nnotat in-nuqqas ta' konsistenza tiegħu li jitlob għar-riżenja ta' kull min ikun investigat iżda rrifjuta li jimxi mal-kejl tiegħu stess wara li sar magħruf li jinsab taħt investigazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.